Fl-ewwel minn sensiela ta' 4 business breakfasts organizzati mill-General Workers Union biex matulhom ikunu diskussi l-proposti li l-Union ħejjiet tal-partiti politiċi kienu diskussi l-proposti brabta mal-ekonomija. L-opinjonista Godfrey Grima semma 3 affarijiet inklużi fid-dokument tal-Union bħala l-bażi ta' tkabbir ekonomiku li fl-opinjoni tiegħu huma nieqsa f'pajjiżna. Il-pajjiż għandu bżonn illi jikkonċentra iktar fuq effiċjenza, fuq kredibilità u fuq onestà. Ma tistax tħaddem ekonomija jekk ma jkollokx dak li l-ekonomisti ewlenin illum isejħulu reġim ta' moralità ekonomika. Inti tkun onest u tkun tippjana b'mod illi tara li mir-riżorsi limitat li jkollok ikun hemm benefiċċju għal kemm jista' jkun għal kulħadd. Grima qal li r-riżorsi pubbliċi ntużaw b'mod ħażin għal żmien twil. Semma kif il-bini tal-Isptar Mater Dei kien intuża bħal eżempju minn ġurnal barrani ta' ineffiċjenza fl-użu ta' fondi pubbliċi u pjanar ħażin. Semma wkoll il-kuntratt li ngħata lil BWSC għal bini tal-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara kif ukoll pariri minn konsulenti privati li l-Gvern ħallas għalihom minn fondi pubbliċi li mhux bil-fors dejjem kienu tal-aqwa kwalità. Għalli fil-biċċa l-kbira tal-każi il-poplu baqa' qatt ma nata kont ta' x'ġara wara dawn il-pariri ħżiena. Min-naħa tiegħu l-ekonomista Joe Vella Bonnici tkellem dwar il-ħtieġa li l-Gvern jindirizza l-kwistjoni serja tal-għoli tal-ħajja. Illum l-għoli tal-ħajja qed jerfa' rasu reġa' huwa fost l-ogħla li hemm fil-Unjoni Ewropea u m'hemm l-ebda raġuni fl-ekonomija Maltija la dan ikun meta l-ekonomija tagħna għaddejja minn riċessjoni. Din hija l-iktar ħaġa perikoluża li jkollok rati tal-għoli tal-ħajja għolja waqt li l-ekonomija tkun staġnata. Jibri importanti li l-Gvern jindirizza din. Vella Bonnici qal li għandu jkollna statistika u pjan separat għall-Gżira u Ċija għaliex l-istatistika mhux dejjem qed tirrifletti l-qagħda vera f'Għawdex. Fost id-diversi interventi li saru kien hemm dak tal-President tal-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex Michael Grech li saħaq li f'Għawdex m'hemmx biżżejjed xogħol għall-Lawċin. Problema kbira kif qed jgħid id-dokument. M'għandniex biżżejjed xogħol għall-Lawċin f'Għawdex. Tlifna ħafna mill-brain power tagħna. Issemmet ukoll il-burokrazija, n-negozjanti u l-iżviluppaturi kemm Maltin kif ukoll Lawċin. Għandna bżonn nagħtu ċertu sforzi żjed qawwi. U nagħtu l-burokrazija niġu biex nagħmlu ċerti affarijiet. Ma jistax ikun li jkollok nepa illi tassiblek mid-diffikultà biex inti tagħmel proġett. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Union hija nkwetata għal fatt li l-Gvern mhuwiex iffukat biex imexxi dan il-pajjiż. Il-bieraħ smajna li d-dejn nazzjonali raħal 75% tal-prodott gross domestiku u li nkwetana li ġew Union hija li minflok qed imexxi dan il-pajjiż jiffoka fuq dawn il-problemi kbar li għandu pajjiż. Iktar foku li huwa jagħmel dikjarazzjoni wara l-oħra li hu jrid jibqa' jigverna sal-aħħar sekunda. Tony Zarb qal li l-General Workers Union hija lesta li taħdem jitfit ma' gvern ġdid biex il-proposti tagħha jimxu l-qudiem. Gvern li jagħtwa l-proposti li jkun wiegħed.